San Valentino hija l-festa li tfakkarna fil-kelma mħabba. Kelma li l-ħin kollu nisma'wa hija importanti għal ħafna ċirkustanzi fil-ħajja tagħna. Ovvjament dak li jirrappreżenta San Valentino mhuwiex jgħetem biss għal dan il-jum, Alla ħaresu, imma jgħetem biex jirrappreżenta fattur essenzjali tal-ħajja li hija l-imħabba u li l-bnedmin tul iż-żminijiet fiċċew fihom infushom u f'ħadd ieħor. Biss x'inhuma hekk ingredjenti ewlenin biex anka relazzjoni ta' mħabba tkun feliċi u ta' sodisfazzjon. Jien hawnhekk hekk ippreparajt 10 punti, nistgħu nsejħulhom anke kmandamenti bbażati anke fuq ir-riċerka imma anke l-esperjenza klinika ta' nies bħalna fis-settur, 10 affarijiet li huma importanti biex relazzjoni tkun ta' suċċess. L-ewwel waħda hija r-rispett. Primarjament rispett li anke d-diverġenzi ta' bejnietna. Żewġ individwi m'għandniex ngħidu għandhom bagalja differenti, żewġ individwi għandhom fehmiet differenti u l-kompromess huwa parti essenzjali mir-relazzjoni. Huwa rrieda allura li anke nilħqu nofs triq. U allura l-ewwel punt importanti ħafna hija r-rispett lejn id-diversità, lejn id-differenzi ta' bejnietna. It-tieni waħda hija l-fiduċja. Il-fiduċja mhux qed tagħmel referenza jekk xi ħadd għandu xwiċċ ħadd ieħor jew le. Il-kelma fiduċja tirrappreżenta li dak li ħajamel il-persuna l-oħra, l-partner tiegħi, kemm fl-attitudnijiet tiegħu kif ukoll f'imġibietu qed jagħmilha b'buona fede, with good intent. U allura dak kollu li qed jagħmlu għall-ikbar interess tiegħi. It-tielet waħda hija l-komunikazzjoni. U ovvjament aħna nafu li din hija waħda mill-ikbar raġunijiet għalfejn relazzjonijiet illum mhux vera jesperjenzaw nuqqas ta' kuntentizza. Illum il-ġurnata ngħixu ħajja fejn żewġ individwi fil-koppja jaħdmu, ħafna minnhom jaħdmu iktar minn 40 siegħa, u allura dan jagħmilha diffiċli ħafna kultant li nsibu ħin li jkollna l-enerġija biex propju nirrelataw bejnietna. Iżjed minn hekk, ovvjament, għandna ħafna distrazzjonijiet, dak li jiena ħobb anke nsejħlhom f'sens anke metaforiku l-ħsejjes, ħafna impenji, ovvjament it-teknoloġija li xi ftit jew ukoll kultant anke tippreżenta dina l-isfida. Imma allura l-komunikazzjoni m'għandniex ngħidu hija t-tielet wieħed minn ta' quddiem jerġa' mill-ingredjenti importanti biex relazzjoni tkun ta' suċċess. Ir-raba' kmandament huwa l-impenn lejn ir-relazzjoni, x'vol diri. Impenn ovvjament nafu tfisser commitment bil-lingwa Ingliża. Tfisser li allura aħna matul u fil-ħajja tagħna aħna din nimpenjaw ruħna relazzjoni. ċoe allura qegħdin nagħtu priorità lir-relazzjoni li anke d-deċiżjoni li aħna nieħdu noħduhom fl-aħjar interess tar-relazzjoni. Okay? Il-ħames kmandament huwa li aħna ikonna attitudni karitatevoli lejn xulxin, ċoe allura l-kelma karità mill-Grieg tfisser ukoll u vera mħabba li aħna jkunu qalbna tajba ma' xulxin, okay? Ġentili ma' xulxin. Okay? Hija kwalità importanti ħafna u vera għar-relazzjonijiet. Is-sitt kmandament huwa li aħna nieħdu gost bil-kumpanija ta' xulxin. Okay? The fun element, ġeneralment il-fun element jisu l-aspett rikreazzjonali jkun qawwi ħafna anke fil-bidu tar-relazzjoni, ma kemm huwa importanti li anke matul il-ħajja relazzjonali tagħna, ovvjament jista' jkollna diversi sfidi differenti anke tfal u vera. Huma wkoll huma barka, huma wkoll sfida u vera relazzjoni. Kemm huwa importanti li aħna nżommu dan il-fun element li aħna nieħdu gost ma' xulxin u nieħdu gost anke nagħmlu affarijiet anke bħala koppja. Is-seba' kmandament huwa li aħna nkunu inkoraġġanti ninkoraġġixxu lil xulxin fil-ħolm ta' xulxin, ċoe aħna nidħlu jew nagħmlu l-ħila kollha tagħna biex aħna nidħlu fil-ħajja ta' xulxin biex aħna nieħdu interess fil-ħajja
ta' xulxin u mhux biss hekk imma li aħna niffaċilitaw u nagħmlu kuraġġ biex il-partner tagħna jilħaq l-għanijiet li hu jew hi għandu. Okay? It-tmien kmandament huwa li nieħdu d-deċiżjonijiet flimkien. Kemm huwa importanti li aħna mill-iċken deċiżjoni sal-iktar deċiżjoni kbira noħduha flimkien u noħduha fl-aħjar interess tal-koppja tagħna bħala individwi u bħala anka familja. Okay? Id-disa' kmandament hija li nindirizzaw il-bżonnijiet ta' xulxin. Okay? Inkluż anka u ġvera l-bżonnijiet fejn tidħol is-sesswalità u allura il-koppja għandha jkollha dan il-channel, okay? Dan il-komunikazzjoni fluida. Fejn aħna din nagħmlu ħilitna biex kemm huwa possibbli nindirizzaw u ġvera l-affarijiet li jagħmlu l-ħajja tal-persuna l-oħra iktar sodisfaċenti, inkluż is-sesswalità. Illum qed ngħixu ġo dinja fejn anke din it-tema tiġi diskussa f'ħafna u ġvera setturi differenti u nafu li minkejja l-istess mhux kollox huwa ingredjent u ġvera fundamentali wkoll għar-relazzjonijiet intimi u romantiċi u għaliex le. Aħna nikkomunikaw daw il-bżonnijiet nistgħu ngħinu biex ir-relazzjoni sesswali matul iż-żminijiet tibqa' vibranti, tibqa' tagħti sodisfazzjon u nibqgħu anke naġġustaw ruħna l-bidliet ta' xulxin. Aħna nafu li l-ħajja evoluzzjoni u tant ieħor in-nies jinbidlu u l-bżonnijiet tagħna jevolvu biż-żmien ukoll. U allura huwa importanti li aħna u nikbru mal-passaġġ ta' żmien aħna nerġgħu nirrindirizzaw x'jagħmilni kuntent, x'jagħmilni sodisfatt bħala uman, x'qed nistenna mir-relazzjoni biex anke dejjem ikollna anke aspettazzjonijiet realistiċi u marbutin ma' realtà. Dan kollu u ġvera jgħinna biex dejjem inkunu in touch mal-bżonnijiet u max-xewqat ta' xulxin. L-għaxar u l-aħħar kmandament huwa li inti tħossok maħbub. Il-kelma mħabba f'diversi kulturi differenti tfisser affarijiet differenti. Jekk insaqsu l-San Pawl probabbilment kif dik l-ewwel ittra lil-Korintin San Pawl jaqtalek qalbek, okay? Jispjegana xi tfisser imħabba. Probabbilment jekk ikolli nsaqsi ħafna nies xi tfisser kelma mħabba, kulħadd itini definizzjoni differenti tal-kelma mħabba għax ovvjament din il-kelma importantissima hija bbażata ħafna fuq in-narrattiva personali u familjali li dak li jkun irċieva. Jiena nħobb niddiskrivi l-imħabba bħala l-impenn u l-għażla li inti tagħti importanza, kura u attenzjoni l xi ħadd. ċoe allura inti fil-ħajja tiegħek għandek persuna li kważi qed iġġib il-bżonnijiet tagħha qabel tiegħek u hija din ir-relazzjoni reċiproka. ċoe dan huwa l-iskop tagħna. Hija lil mill-perfezzjoni dik ma teżistix, okay? Imma propju inti din il-persuna tħoss din il-feeling profonda, din il-feeling sabiħa li tħossok maħbub. Mbagħad jien nemmen ħafna fija wkoll din il-konnessjoni ta' mħabba, din is-sensazzjoni ta' mħabba tmur lil anke mill-mewt, tmur lil mill-ġeografija u jiena nemmen hija xi ħaġa eterna. Hija feeling terapeutiku sabiħ ħafna. Awguri mhux biss għallum f'jum San Valentino, imma awguri għal ħajja feliċi flimkien.